L-iskalin għadhom bil-mannara tal-Marina fuq rashom. Wara xhur sħaħ jappellaw kontra l-Marina, l-Gvern ta' Roberta Bela għadu qed jistina rasu milli jikkommetti ruħu biex jgħid jekk il-Marina u se tkun qed issir jew le. Residenti ta' Witilajn għamluha ċara l-aktar minn darba li l-maġġor parti tagħhom ma jridux għax iridu jgawdu l-bajja u mhux iċaħduha minn uliedhom. Erbatien biss wara protesta tal-iskalin u r-residenti tal-Inħawi fejn appellaw il-silenzju huwa tradiment fil-konfront tagħhom. Net News staqsa lid-deputat parlamentari laburista u ħabib ta' Roberta Bela Andy Ellul li se jkun qed joħroġ fuq id-distrett ta' Marsaskala fl-elezzjoni ġenerali li jmiss dwar jekk il-proġett tal-Marina u se jkunu qed iwaqfuh. Madana kollu Ellul ma ħassx illi kellu jwieġeb u minflok farfara fuq il-Prim Ministru. Il-Marina ħatamluha jew mhux se tagħmluha? Il-Prim Ministru kien ċar illi aħna ħanisimgħu lin-nies, ħanaraw x'iridu n-nies u mbagħad niddeċiedu. Minkejja li l-iskalin għamluha ċara biżżejjed illi ma jridux din il-Marina, Andy Ellul insista illi l-Gvern tal-Labor għadu qed jismagħhom. U għamiltu il-U-turn fuq taż-żonqor illi il-Partit Nazzjonalista kien ilu jgħid. Naħseb u ġibtek ċar, il-Prim Ministru kien ċar illi ħanisimgħu lill-iskalin. Għadkom qed tisimgħu. Minn hemm. Dan ifisser illi diversi appelli u protesti ta' ċittadini donnu mhumiex biżżejjed għall-Gvern tal-Labor minkejja li kemm il-darba saħħu li l-bajja ta' Marsaskala tagħtihom ftit nifs u ma jixtiequ bl-ebda mod illi jiġu mċaħda mill-lawm u passiġġati max-xatt. Iżda jidher illi sissa Roberta Bela għadu qed jistina rasu u jibqa' jinjora il-karba tar-residenti.